Fix-xhur li għaddew l-Malta nqabdet tarmi kimika perikoluża magħrufa bħala armer kaptan mingħajr ma ħadet il-prekawzjonijiet meħtieġa. Wara dak li żvela l-Partit Laburista l-eks awditur tal-MEPA Joe Falzon investiga l-każ u qal li l-MEPA kienet kompliċi mal-Malta f'dan il-każ. Fi stqarrija l-kelliem ewlieni tal-Partit Laburista Leo Brincat qal li l-Perit Joe Falzon li huwa persuna teknika indipendenti u ta' fiduċja ikkonferma dak li qal il-Partit Laburista. Għaldaqstant qal Leo Brincat il-Partit Laburista jistenna bid-dritt li l-ogħla uffiċjali tal-MEPA jerfgħu ir-responsabilità. Apparti minn hekk qal Leo Brincat minkejja dak li qalu x-xhieda quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi issa ħareġ ċar li l-MEPA qatt ma talbet lid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili dwar kif il-każ kien allegatament ġie solvut. Ħareġ ukoll qal Leo Brincat li l-MEPA qatt ma żammet records tal-laqgħat informali li uffiċjali tagħha żammew mal-Malta dwar il-każ. Leo Brincat qal li l-MEPA minkejja li ma ħaditx azzjoni kontra l-Malta hija kuntenta li l-każ ingħalaq. Semma kif l-inkjesta li ordna Tonio Fenek ma ġietx estiża s-sem tal-MEPA. Dan il-każ għal Brincat jikkonferma li l-MEPA qiegħda ferm il-bogħod milli tadotta policy ta' zero tolerance fejn tidħol ħsara ambjentali. Qar minn hekk qal Brincat il-MEPA tażżomm lura milli tieħu passi kontra dawk il-korporazzjonijiet li jiksru l-liġi. U qal li l-MEPA għandha ġorr ir-responsabilità għal dan kollu għalkemm il-Partit Laburista qal Brincat huwa dubjuż wara dak li ġara l-ġimgħa quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fuq il-kwistjoni ta' trap iswed.